Is-Segretarju Ġenerali huwa l-ogħla uffiċjal tal-Parlament Ewropew u jmexxi l-amministrazzjoni ta' din l-istituzzjoni tal-Unjoni Ewropea. Bħalissa din il-kariga hija okkupata mill-Ġermaniż Klaus Welle li iżda se jħalli postu fl-ewwel ta' Jannar li ġej. F'dawn iċ-ċirkustanzi, il-ġurnal awtorevoli Politico rrapporta dwar kontroversja li tqum fl-Unjoni Ewropea minħabba il-fatt li l-President tal-Partit Popolari Ewropew Manfred Weber u l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola qed jimbuttaw lil kap tal-Uffiċċju ta' Metsola biex isir is-Segretarju Ġenerali l-ġdid tal-Parlament Ewropew. Il-ġurnal josserva li l-kap tal-Uffiċċju tal-President tal-Parlament Ewropew, it-Taljan Alessandro Ciocchetti, kien l-assistent ta' Marcello Dulletri li kien politiku Taljan u lit il-leminija ta' Silvio Berlusconi u l-instab ħati u ntbagħat 7 snin ħabs minħabba rabtiet mal-mafja ta' Sqallija. Il-kap tal-Uffiċċju ta' Metsola huwa wkoll alleat tas-Segretarju Ġenerali attwali tal-Parlament Ewropew u tal-eks President tal-Parlament Ewropew, it-Taljan Antonio Tajani. Ciocchetti innifsu ma ġiex akkużat b'korruzzjoni jew rabtiet mal-mafja, iżda l-qrubbija tiegħu mal-alleati ta' Berlusconi kien sors ta' kontroversja fil-Parlament Ewropew. Il-ġurnal Politico rrapporta li diversi uffiċjali tal-amministrazzjoni tal-Parlament Ewropew qalu jħossuhom disgustati bid-deċiżjoni li jiġi imbuttat Ciocchetti u li kemm il-darba il-kap tal-Uffiċċju ta' Metsola jinħatar Segretarju Ġenerali jirreżenjaw. Uffiċjal minnhom ġie kkwotat jgħid li l-kap tal-Uffiċċju ta' Metsola huwa verament l-ar persuna li stajtu għażiltu. Il-ġurnal kompla jirrapporta li wara li kien diġà tressa isem Ciocchetti, reazzjonijiet mill-amministrazzjoni tal-Parlament kif ukoll mid-deputati Ewropej tant kienu negattivi li huwa ċar li hemm ċans kbir li ma jinkisibx l-appoġġ meħtieġ biex ikun jista' jinħatar Segretarju Ġenerali. Osservaturi qalu li għalkemm x'aktarx il-pożizzjoni xorta se tmur ant il-Partit Popolari Ewropew, il-grupp se jkollu jfittex kandidat li huwa inqas tossiku minn Ciocchetti. Is-Segretarju Ġenerali tal-Parlament Ewropew jinħatar mill-Buro tal-Parlament li huwa entità politika magħmula mill-President tal-Parlament Ewropew, il-14 il-Viċi President u l-5 Kwesturi.